Lejlet il-jum qaddis ta' ħamis ix-xirka l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija l-erba' kompla bis-sensiela ta' żjarat furijiet imtella posta għal dawn il-jiem. Matulhom u seta' jsegwi d-devozzjoni li bija l-organizzaturi jieħdu ħsieb iħejju atmosfera adattata għal dan iż-żmien qaddis. L-ewwel miżjarat kienet fil-Gudja fejn żar il-wirja Kroċefisso imtella minn Ġeżmint Farrugia. Minn hemm u mar iż-Żejtun fejn żar għad ta' wirjiet differenti fosthom dik imtella minn Luis Mifsud u anke dik imtella minn Leli Baldacchino. Dawn iż-żewġ wirjiet flimkien ma' oħrajn saru fuq inizjattivi personali. Adrian Delija żar ukoll wirjiet imtella mill-għaqda mużikali Beland u oħra miċ-ċirkolu mużikali Santa Caterina kif ukoll oħra mill-għaqda Banda Żejtun. Fil-kannirja tal-Knisja Parrokjali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar ċenaklu life size qabel ma żar wirjiet privati oħrajn imtella minn Xavier Abela, Brian Emgat u Clyde Bongailas.